L-eks deputat nazzjonalista u avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi għażel li ma jibqax jirrappreżenta legalment lil Roger Raġus fil-qorti avolja fl-aħħar żmien iddikjara li lest jidħol għalih fin-nar. U għamel dan fl-aħħar seduta ta' każ dwar abbużi fil-benefiċċji soċjali fejn f'nota preżentata lill-Maġistrat Rachel Montebello informa l-qorti li kienet iċedi r-rappreżentazzjoni tiegħu lil Raġus. Dan anke għal diversi xhur li għaddew Azzopardi uża l-istess klijent u l-proċeduri li qed jiffaċċa biex jattakka lill-Gvern fil-pubbliku, jieħdu miegħu fi programmi ta' diskussjoni u saħansitra jissuġġerilu kif għandu jitkellem. Fil-fatt fil-programm fuq ir-Radju tal-Knisja Azzopardi li kien akkumpanjat mill-istess Raġus f'diversi momenti beda jinstigah jgħid affarijiet li kienu jiġġustifikaw aktar il-kampanja partiġana tiegħu. Kif ħajajdlek, għajdilhom Roġer. Għajdlu sa meta l-aħħar, s-sena li għaddiet. Min kien jorganizza bordijiet? Mux kulħadd jaf, ma kienx min kien jorganizza bordijiet. Għajdlu. Kien f'dawn l-istess programmi li perċimes tal-Blue Heroes saħansitra ddeskriva l-Raġus bħala mhux sempliċement klient ieħor u li kien lest jagħmel kollox għalih mill-qalb. Jiena Roġer illum ma nkunsidrax klient, ħbieb. Tajjeb, dak li nagħmlu minn qalbi miegħu u jaf. Tajjeb, iviri, u nidħol fin-nar għalih. Issa wara li jużaħ kemm seta biex jattakka lil kull min ma jaqbilx miegħu, Azzopardi abbanduna lil-hekk imsejjaħ ħabib tiegħu fl-istil tipiku tiegħu wara li bħal donnu laħaq l-iskop li kellu. Fil-fatt fil-qorti għall-aħħar seduta Raġus der mingħajr avukat u ma kellux min jassistih. Is-sitwazzjoni jidher li jgħar minn hekk għax Raġus qed jiffaċċja akkużi bħala parti minn grupp ta' persuni li mexxew skema frodista minn fondi pubbliċi għandu ordni ta' friżar imposta fuqu.